Il-Unions Maltin laqgħu b'mod pożittiv il-miżuri mħabbrin fid-diskors tal-Budget 2025 it-tnejn filgħaxija. B'ħafna jtennu li dawn se jaħdmu fl-interess tal-ħaddiema u l-familji Maltin u Għawċin biex ħajjithom titjib għal waħda ta' kwalità aħjar. F'kummenti wkoll ma' News huma stqarrew kemm kienu importanti bosta mill-miżuri għall-membri tagħhom. Il-forum mal-Unions Maltin laqgħu iż-żieda fit-tax bands flimkien ma' żieda fit-Children's Allowance, waqt li sostnew li flimkien ma' miżuri oħrajn dawn se jaraw li l-ħaddiema u l-familji jirċievu s-sostenju xieraq mill-Gvern. Il-Kamra tal-Kummerċ laqgħet ukoll b'mod pożittiv il-miżuri mħabbrin fil-budget tas-sena d-dieħla u issa tantiċipa li fi żmien li ġej dawn se jgħinu qatt fit-tkabbir tal-ekonomija aktar milli diġà hi. Budget li fl-aspett pożittiv tiegħu jieħu numru ta' miżuri bħal żidiet fil-pagi, il-bands tat-taxxa, l-għajnuniet soċjali illi jinċentivaw l-infiq u allura jinċentivaw il-konsum. Josef Buġejja, is-Segretarju tal-General Workers Union, l-akbar trade union tal-ħaddiema f'pajjiżna, qal li t-twessieħ tat-tax bands se jaffettwa lil ħaddiema kollha. B'dan jingħaqad ukoll ma' diversi inċentivi fosthom is-sussidji tal-enerġija, iż-żidiet fil-pensjonijiet u l-benefiċċji kif ukoll għajnuniet biex tippromovi iżjed l-edukazzjoni u l-familja. Buġejja elenka kif dan il-budget se jagħti direzzjoni lejn fejn irridu nieħdu lis-soċjetà Maltija. Mela ħanet insejħulu budget viżjoni li promuovi x-xogħol u s-soċjal u qegħdin ngħidu dan hemm dik it-tax cuts li ħajjeffettwaw lill-ħaddiema kollha, għandek is-sussidju li ħajkompli għaddej tad-dawl u l-ilma, fuel u ċereali, għandek diversi benefiċċji iżidiet fil-pensjonijiet ta' persuni b'diżabilità u benefiċċji soċjali oħra, għajniniet oħra lil familji biex jippromuovi iżjed it-tkabbir tal-familja u t-komplija tal-edukazzjoni. Id-direttur tal-Malta Employers Association, l-MEA, Kevin Borch, sostna li dan il-budget u wieħed pożittiv għal ħaddiema u spjega kif minkejja l-inflazzjoni kkawżata mill-kriżi internazzjonali, il-budget jerġa' jaħseb biex jitaffi dan il-pis minn fuq il-ġid tal-familji. Dan huwa pożittiv għaliex fil-waqt li dal-aħħar snin alla volja kien hemm il-kola, però l-għoli tal-ħajja kien qiegħed inaqqar dejjem mill-kwalità tal-ħajja u l-spending power tan-nies u naħsbu li dan għandu jitaffi minn dak li qed iħossu speċjalment ċertu familji bidħul inqas għoli. Marco Bonnici, fissem il-Union tal-Għalliema, l-MUT, saħaq li jinsabu ferħanin għal fatt li l-Gvern oġbu jkompli inkludi aktar benefiċċji lill-Għalliema fil-waqt li jara li l-istudenti jkollhom l-aqwa edukazzjoni possibbli. Dan kien budget li jelenka ix-xogħol li qed isir fl-edukazzjoni, f'qasam edukattiv, fosthom il-ftehim settorali ġdid. U ħadna pjaċir li fil-fatt issemma, għax ovvjament aħna konna parteċipu mal-gvern tal-ftehim, u semma bi prominenza f'dan il-budget. L-Unjon tal-Infermieri l-Qiebel laqgħet ukoll ir-reviżjoni tat-tax bands flimkien mal-miżuri soċjali lil pensjonanti u lil dawk ta' dħul baxx, kif ukoll mal-miżura tal-ġim b'xejn għaż-żgħażagħ bejn it-18 u l-20 sena. Il-Kamra tal-Kummerċ Għawċija wkoll laqgħet il-budget tas-sena d-dieħla, fejn f'dawl ta' kuntest li tħares lejn kwalità fuq kwantità, dan il-budget se jħalli impatt ekonomiku akbar. Fil-kuntest ta' ekonomija li qed tħares lejn kwalità ta' ħajja aħjar, għadna pjaċir li l-Gvern qed jirrikonoxxi kemm il-valur ekonomiku ukoll l-impatt soċjali u ambjentali li jista' jkollha l-ekonomija. U f'dan is-sens qed ninnotaw b'mod pożittiv li l-Gvern ħajniedi konsultazzjoni fuq dik li għal politika ta' immigrazzjoni.